L-edukazzjoni ta' wliedna u s-saħħa huma priorità f'dan il-budget. Qed inkomplu ninvestu fl-MCAST. Ser nibnu l-binijiet ġodda tal-Istitut tal-Inġenerija u Trasport, il-Librerija u l-Learning Support Unit. Foundish ser jibda x-xogħol fuq il-kampus tal-Università. Dan għandu jattira numru ta' studenti fl-istudji fuq livell ta' dottorat u anki post doctoral researchers. Ser inkomplu ngħinu liż-żgħażagħ isibu xogħol. Ser nofru 500 work exposure u traineeship fis-sena bħala parti mill-garanzija għaż-żgħażagħ. It-tfal tar-raba' sena ser jibdew jingħataw it-tablets b'xejn f'kull skola. B'hekk ser ngħinu lit-tfal jitgħallmu b'aktar interattività f'dinja diġitali. Qed inkomplu ninvestu fis-skejjel ġodda. Ser nibdew nibnu l-ewwel fażi tal-iskola l-ġdida f'San Pawl il-Baħar. Dan wara li din is-sena ftaħna Skola Nazzjonali Ġdida tal-Isport f'Pembroke. Fil-qasam tas-saħħa, il-Gvern ħadem b'suċċess fuq in-nuqqas ta' mediċini. Indirizzajna wkoll il-listi ta' stennija għall-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei. Il-Gvern qed jaħdem sabiex jinbnew aktar solari f'Mater Dei, fejn se jiżdiedu 300 sodda ġdida u b'hekk jiżdied l-ispazju fl-isptar. Se niżviluppaw sptar ġdid għar-riabilitazzjoni f'St. Luke's. B'hekk ser intejbu aktar dan is-servizz tas-saħħa għall-ħtiġijiet tal-lum. Dan huwa possibbli għaliex għandna Malta ekonomija b'saħħitha.